Fil-waqt li naħdmu bis-sieq biex inħarsu l-ħajja ta' minnu dajjef u vulnerabbli, illum irridu wkoll insaħħu l-impenn tagħna ħalli ngħinu lil min jgħaddi mid-tbatija. Kien dan kliem l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi waqt l-omelija l-jum il-ħajja, preferenza diretta l-embrjuni u għall-aktar imwiet riċenti li ħallew impatt fuq is-soċjetajiet, dawk ta' Pawlina Demska u ta' ċkejken Rajan. Monsinjur Gallia Kurmi saħaq dwar l-importanza li nsaħħu l-impenn tagħna li narfu li l-ħajja umana hi imprezzabbli u għalhekk għandna nagħmlu kull sforz biex nipproteġuha u nsalvawha. L-Isqof Awżiljarju fakkar li l-valur tal-ħajja stajna nifhmuh ħafna aktar fl-esperjenza kera tal-pandemija li għexna u li għadna qed ngħixu. Kien għalhekk li saħaq li wieħed għandu jaħdem għal kultura li tirrispetta u tagħti d-dinjità f'kull waqt tal-ħajja tal-bniedem. Sa dan it-tant qabel il-quddiesa 20 ta' persuni mxew matul it-toroq tal-belt sa quddiem il-konkatedral ta' San Ġwan biex ikomplu jxerdu il-messaġġ favur il-ħajja.